Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla u laqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħuti li għennet nixtieqilkom l-għodwa tajba, għadna fl-ottava tal-għid, eżis ħuti, ma ninsewx għal dawn it-8 ijiem il-Knisja tiċċelebra l-għid b'mod tassew speċjali. Ejjew għalhekk nitħejjew għal dil-quddiesa billi fi skitta qalbna b'umiltà nitolbu maħfra lil Mulej. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jingħadni b'ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emejl u billi ħallejt mirjieti, ħtija tiegħi, bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġini, l-anġli u l-qaddisejn kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Ejjew nfaħħru l-Alla bil-qalb għal qawmien ta' Ġesu mill-mewt billi ngħidu flimkien glorja l-Alla fil-għoli tas-smawiet u paċi fl-art lil bnedmejn ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, Mulej ben waħdini Ġesu Kristu, Mulej Alla, ħaruf talla, bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qattalb tagħna. Int għaliex int waħdek qaddejs, int waħdek Mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Sejri nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għal ruħ oħtina Sunta Apap. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, int ridt li fil-misteru tal-għid iseħħ il-patt li bih erġajt ħabbibtna miegħek, għatina li ngħixu ta' bil-ħaq skont il-fidi li bil-ferħ nistqarru bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien wara l-fejqan tal-Magħtub, waqt li Pietru u Ġwanni kienu għadhom qiegħdin ikellmu l-poplu, resqu fuqhom il-qassisin u l-kmandant tat-Tempju u s-Sadduċej, għax ma felħux jisimgħuhom jgħallmu lill-poplu u bl-istess qawmien ta' Ġesu ixandru l-qawmien mill-imwiet. Għalhekk meddew idejhom fuqhom u żammewhom fil-ħabs sal-għada għax kien ġa sar fil-għaxija. Imma ħafna minn dawk li kienu semgħu il-kelma emmnu u l-għad tagħhom kien jilħaq mal-5,000 ruħ. L-għada l-kapijiet tagħhom u xjuħ u l-kittieba iltaqgħu f'Ġerusalemm. Kien hemm Anna il-qassis il-kbir, Kajfa, Ġwanni, Alessandru u dawk kollha li kienu mill-familja tal-qassisin il-kbar. Għedu lill-apostli fin-nofs u staqsewhom: intom bliema qawwa jew fisem min għamiltu dan? Pietru mimli bl-Ispiritu Santu jiġeb: kapijiet tal-poplu u xjuħ, intom illum qiegħdin tistħarġuna fuq il-ġid li għamilna lil wieħed marid u biex dan fieq. Mela kunu għafu intom il-koll u l-poplu kollu ta' Iżrael. Jekk dan ir-raġel hu hawn qudiemkom qawwi sħiħ, dan ġara bis-saħħa tal-isem ta' Ġesu Kristu ta' Nażaret li intom sallabtuh u Alla qajmu mill-imwiet. Din hi il-ġebla li intom il-bennejja warrabtu u li saret il-ġebla tax-xewka. F'ħadd ħliefu ma hemm salvazzjoni għax imkien taħt is-sema
ma hemm isem ieħor mod lill-bnedmin li bih aħna għandna nkunu salvi. Il-kelma tal-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Faħru l-mulej għaliex hu tajjeb għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Ħajjgħidu wulied Iżrael għal dejjem it-tieba tiegħu. Ħajjgħidu dawk li jibżgħu mill-mulej għal dejjem it-tieba tiegħu. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Bis-saħħa tal-mulej sar dan, ħaġa tal-għaġeb f'għajnejna. Dan hu l-jum li jagħmel il-mulej, ħanifirħu u nitennew fih. Alleluja. Ejja nitolbuk mulej salvana, ejja nitolbuk mulej atina ir-risq. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, imberkukom minn dar il-mulej. Jahwe hu Alla, hu id-dawl tagħna. Alleluja. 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 Dan hu il-jum li jagħmel il-mulej, ħanifirħu u nitennew fih. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Ġwann. F'dak iż-żmien Ġesu raġa' der lid-dixxiepli ħdejn il-baħar ta' Tiberija. Derilhom hekk. Xmun Pietru, Tumas li jgħidulu t-Tewmi, Natanel minn Kana tal-Galilija, u li Zebedew u tnejn oħra mid-dixxiepli tiegħu kienu flimkien. U xmun Pietru qalilhom, sejjer nistat. Qalulu, ħaniġu miegħek aħna wkoll. Marru, rikbu d-dajsa u dak il-lejl ma qabdu xejn. Filgħodu mas-sebħ Ġesu kien qiegħed ix-xatt, imma d-dixxiepli ma kinux jafu li kien Ġesu. Ġesu qalilhom, għandkom x'tieklu ħbieb? Le weġbuh. Qalilhom, wadbu x-xibka in-naħa tal-lemin tad-dajsa u ssibu. Dawn wadbu x-xibka u mbagħad ma felħux jiġbduha daqskemm qabdu ħut. Id-dixxieplu li kien iħobb Ġesu qal lil Pietru, il-mulej dan? Għalhekk xmun Pietru kif sama li kien il-mulej, xeħed fuq il-libsa ta' fuq għax kien għoddu eri u intefa' l-baħar. Id-dixxiepli l-oħra billi ma kinux imbeda wisq mill-art imma xi 100 metru biss, resqu bid-dajsa ikaxkru warajhom ix-xibka bil-ħut. Kif niżlu l-art, raw li kien hemm xi faħam jaqbad bil-ħut fuqu u xi ftit ħobs. Qalilhom Ġesu, newlu hawn xi ħutiet minn dawk li għadkom kemm qbadtu. Xmun Pietru tala fid-dajsa u ġibet l-art ix-xibka mimlija b'153 ħuta kbira. U minkejja daqshekk ħut, ix-xibka ma nqasmitx. Qalilhom Ġesu, ejjew kulu. Imma ħadd mid-dixxiepli ma jissogra jistaqsih int min int, għax kienu jafu li kien il-mulej. Ġesu resaq, qabad il-ħobs u newlilhom u hekk ukoll għamel bil-ħut. Din kienet ġa t-tielet darba li Ġesu der lid-dixxiepli tiegħu wara il-qawmin tiegħu mill-imwiet. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Eżissuti biex nifhmu tajjeb dan il-Vanġelu, rridu nżommu f'moħħna x'kien ġara ftit tal-ġranet qabel seħħ dan.
Mela jekk din hija t-tielet darba li Ġesu der lill-apostli tiegħu, dan ifisser li qegħdin nitkellmu mill-ftit ġranet wara l-qawmien ta' Ġesu. U tafu intom x'kien ġara il-ġimgħa fil-għaxija, skużawni il-ħames fil-għaxija, wara l-ikla tal-mulej u xekk. U wara li Ġesu mar fil-ġnien tal-Ġetsemani u hemmhekk kien arrestat kif nafu u xekk. Pietru x'kien għamel? L-ewwel qallu laqqas kif ikolli mmut miegħek ma nixħdekx. Imbagħad mar lejn il-palazz ħanejdu hekk ta' Kajfa u nafu x'ġara. Beżaq u xekk u ċaħat lil Ġesu għal 3 darbiet. Issa Pietru kellu din f'moħħu f'qalbu. U xejn Ġesu derilhom. Nimmaġinaw li Pietru min jaf kif kien qed iħossu ġo fih u xekk. Issa il-mulej se jqatta l-karti kollha miegħi. Nimmaġinaw hekk kien qed jgħid ġo qalbu Pietru. Infatti x'inqalilhom jien ħammur nistat, innotaw ftit, se jerġa' jirritorna lura għal qabel ma Ġesu sejjaħlu. U xekk. Għax xogħol li kien jagħmel qabel ma Ġesu sejjaħlu. Imma Ġesu jerġa' jirrepeti dak li kien ġara fil-bidu tal-ħajja pubblika tiegħu meta sejħilhom u kien għamel dik is-sajda mirakuluża u li qabdu ħafna ħut. Infatti interessanti ħafna, Ġesu jerġa' jirrepeti din l-esperjenza ma' Pietru. Ekku kieku jkollna nimxu ftit il-quddiem is-silta li naqraw imbagħad għada filgħodu kalla jrid fil-quddiesa. Insibu dik is-silta tant sabiħa fejn Ġesu jistaqsi lil Pietru u jgħidlu tħobbni int aktar minn dawn. U Pietru ma jgħidlux inħobbok aktar minn dawn. Jgħidlu mulej inti taf li nħobbok. Tħobbni int. U Ġesu kull darba jgħidlu jira n-naċ tiegħi, jira l-ħrief tiegħi u xekk iskuti. X'irid jgħidu Ġesu? Ġesu mhux biex iweġġgħu ta' kien qed jagħmel hekk biex jagħtih ċans ifieq mill-weġa'. Hekk mill-weġa' taċ-ċaħda tiegħu stess u jurrieħ li ħafirlu u jurrieħ li l-missjoni li kien afda fidejh u xekk. Alla meta jafdanna missjoni fidejna u niżbaljaw ma jaqbadx jieħu ta' bħalma jagħmlu n-nies tad-dinja Alla jibqa' jafdana. Għax Alla jħobbna, jaf li aħna bnedmin dgħajfa u niżbaljaw, però ma jaqtax qalbu minna ta' kif jagħmlu ħafna drabi il-bnedmin. U għalhekk eżiskuti jekk quddiem dan il-qari llum. Tajjeb nistaqsu lilna nfusna u ngħidu hekk kif nittrattaw il-xulxejn aħna. Araw bliema mħabba Ġesu jimxi magħna għax kif meċa ma' Pietru, Ġesu jimxi magħna u xekk. Kif nimxu aħna ma' xulxejn għax dik wara kollox hija l-iktar ħaġa importanti eżiskuti ta'. Kemm inħobbu ta' bil-ħaq il-xulxejn, kemm nirrispettaw il-xulxejn u xekk kemm nagħtu ċans ma nkunux pronti u xekku nitilfu l-fiduċja f'persuna li tkun żbaljat. Kemm ukoll tkun ħaġa sabiħa li naċċettaw l-iżbalji tagħna. Fid-dinja tal-lum ħafna drabi li taċċetta l-iżbalji tiegħek ħafna jqisuha bħala djufija. Le, bil-maqlub. Huwa l-bniedem kuraġġjuż li jaċċetta l-iżbal tiegħu għax ma taċċettax l-iżbal tiegħek ma tistax tirkupra minnu hekk bil-grazzja tal-Alla. U allura jien nitolbuh il-Ġesu jagħtina din l-għajnuna llum ta' jien naħalli meta ninduraw li żbaljajna nkunu għomli biżżejjed. Naċċettaw li żbaljajna, nitolbu maħfra u xekk u nkomplu mexjin b'kuraġġ għax nafu li Ġesu ma jitlaqniex, ma jabbandunaniex u xekk kif għamel ma' Pietru. Mbu bil-wieqfak jogħġobkom? Nersqu bil-fiduċja għal-mejda tal-kelma u tal-ħobs tal-ħajja li fija niċċelebraw bil-ferħ il-qawmien mill-mewt tal-mulej tagħna Ġesu Kristu u nitolbu lill-Alla għal ħtiġijiet tal-Knisja u tad-dinja aħna u ngħidu isma' Alla it-talb tagħna bi Kristu li qam mill-imwiet. Isma' Alla it-talb tagħna bi Kristu li qam mill-imwiet. Biex fil-Knisja
ma jonqsu qatt il-vokazzjonijiet għal ministeru tax-xandir tal-kelma u tas-sagramenti nitolbu isma' Alla it-talb tagħna bi Kristu li qam mill-imwiet biex il-mexxejja tal-ġnus jarfu li s-salvazzjoni tal-umanità tikkonsisti fil-li kulħadd jilqa' lil Mulej Ġesu bħala feddej u sit tal-istorja tal-bnedmin nitolbu isma' Alla t-talb tagħna bi Kristu li qam mill-imwiet biex il-ħaddiema ikollhom garanzija tad-dritt tax-xogħol u tal-għajxien tal-familji tagħhom nitolbu isma' Alla it-talb tagħna bi Kristu li qam mill-imwiet biex aħna nintebħu bil-preżenza tal-Mulej Ġesu fil-ġrajiet ta' ħajjitna u naħdmu għad kabbir tas-salna tiegħu nitolbu isma' Alla it-talb tagħna bi Kristu li qam mill-imwiet. Hekk nixtieq inżid talba għall poplu tal-Ukrajina li kif nafu għaddej minn martirju ta' kuljum nitolbu għal paċi fid-dinja. Ejjew eżis ħuti nitolbu għal tant fost ħutna li forsi jinsabu pruvati. Nitolbu għal dawk li qegħdin ibatu, nitolbu għall-anzjani tagħna, għal tant persuni li jinsabu maqudin magħna f'din l-Ewkaristija, anzjani u morda, persuni bi bżonnijiet speċjali. Nitolbu wkoll għall-emigranti tagħna li ħafna wkoll isegwu dil-quddiesa. Ejjew maqudin f'talba waħda lil Alla minn dan is-santwarju kemm aħna li aħna preżenti b'mod mhux hekk fiżikament u kemm intom eżis ħutna li tinsabu maqudin magħna spiritwalment. Ejjew fi skiet fidi kbira f'Alla nresqulu t-talba personali tagħna. Ħares Mulej Alla tagħna lejn il-Knisja tiegħek li qiegħda tiċċelebra bil-ferħ il-misteru tal-Għid ta' Kristu. Għatija li taraf iż-żjara tiegħu u x-xandar li f'Ġesu biss hemm is-salvazzjoni bi Kristu Siedna. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-bejt ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li qegħdin noffrulek frott tad-dielja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana Mulej Alla tagħna qum li wniedmu quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni Mulej minn żuniti u d-dnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Wettaq Mulej l-offerti tal-Għid li bil-qima kollha qegħdin nagħmlulek u permezz tagħhom għamel li ninħallu minn kull irbit tal-art u nimtlew b'xewqat tas-sema bi Kristu Siedna. Il-Mulej magħkom, nerfew lubna l-fuq, niżżu ħajr lill-Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, Mulej, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek, iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan il-jum li fih ġie sagrifikat Kristu, il-ħaruf tal-Għid tagħna. U l-ħaruf tas-sew li neħħa d-dnubiet tad-dinja bil-mewt tiegħu eret il-mewt tagħna
u bil-qawm minn tiegħu kisbilna ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-Għid, mxerrek ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġeli jiżġulek innu ta' glorja u bla edha itennulek. Għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art, Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fil-għoli tas-smawiet. Għaddejs tas-sewint mulej, int lajn ta' kull qdusija, għaddes għalek li tolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sejjenata biex minn raj ħibati ħajl ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara lik laħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l-dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra ta' dunubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mit-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fil-mħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ma speċjali llum nitolbu għarru ħoħtna Sunta Apap. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġin imqazz Omm Alla u Omm tagħna Marija, mar-raġel ġus tagħha San Ġusepp, mal-apposti u l-qaddisin kollha li jiexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħalniex f'tiġri, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub
u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija stimulaqda li jien trid fija, inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missiet u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Dan hu l-ħaruf Talla, dan hu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoqlejx tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Dem ta' Kristu jħarisni l-ħajja ta' dejjem. بالفرح cantaw an yatarat il-ħajr nagħmlu lil-mulej ħanersqu qudiemu bil-ferħin ta' mafalna ħanagħmlu għalja ġdida lil-Sied is-sema u l-ard. Alla bil-ferħ cantaw an yatarat il-ħajr nagħmlu lil-mulej jifirħu l-muntani jifirħu s-siġar kollha jifirħu l-ard u s-sema bil-kobor tal-mulej. Alla bil-ferħ cantaw an yatarat il-ħajr nagħmlu lil-mulej jisebbu lill-ismu la safar tal-erin lill-ismu jisebbu l-kwikem il-fjuri tal-bidin. Alla bil-ferħ cantaw an yatarat il-ħajr nagħmlu lil-mulej ħanagħmlu fuq l-arba is-seb tal-qawwa tiegħu ħanfarru l-kobor tal-Alla mal-kanta Alla bil-ferħ cantaw an yatarat il-ħajr nagħmlu lil-mulej
Kristu għammi l-mewt, Kristu jsal tal-ħaj, Alleluja. Kristu għammi l-mewt, Kristu jsal tal-ħaj, Alleluja. Il-Kristu tal-ħlejja, jissit wis-sultan, bebi fuq il-mewt, għawitu setan, nannu għalenija, glorja u forjija. Kristu għammi l-mewt, Kristu jsal tal-ħaj, Alleluja. Nejdulu grazzi bil-qalb l-mulej Jeżis Ħutej għal din l-Ewkaristija li ċelebrajna nqumu bil-wieqfa u bil-qalb nejdu grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla, grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla, grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla, nitolbu. Xerred dejjem mulej l-ħnina tiegħek fuq dawk li inti salvajt u żommhom taħt il-ħarsin tiegħek biex dawk kollha li nfdew bil-passjoni ta' ibnek jibqgħu iġarbu l-ferħ tal-qawmin tiegħu u li jgħixu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Ibarikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-ġurnata tajba lilkom ilkoll. Maria jifraħu tenna, Alleluja. Għax dak li inti staqlek tkun ommu, Alleluja. Il-mewt reba kif jinħabbar, Alleluja. Għalina l-Alla